Ftit ta' sigħat wara li l-Prim Ministru ħabbar pjan ta' riġenerazzjoni ekonomika b'miżuri li jwiżnu l-familji u n-negozji, Godfrey Leoni Ganado, esponent mill-fazzjoni tal-eks kap nazzjonalista Simon Busuttil, talab fuq il-profil tiegħu fuq Facebook sabiex tinħoloq lista ta' ħwienet li s-sidin tagħhom huma persuni li jissempatizzaw mal-Partit Laburista. Ganado li mhux l-ewwel darba li spiċċa f'kontroversja wara kummenti mimlija firda, saħaq li trid tinbena din il-lista biex jew il-benefiċċju tal-100 voucher ma jintefaqx għandhom jew inkella jintefaq għandhom jekk dan joħloq ilhom konfużjoni biex jimplementaw is-sistema tal-vouchers. Dawn il-kummenti ta' firda u diviżjoni ta' dan l-esponent nazzjonalista ġabu l-istmerija ta' bosta fosthom ta' persuna li staqsa għalfejn din il-ħdura u għacċenna rispett bejn il-persuni bitwemmin politiku differenti. Ftit aktar kmieni ma kiteb dan il-kumment, l-awditur nazzjonalista li dejjem ikun minn ta' qoddim fil-protesti organizzati mir-Repubblika implika wkoll bil-vouchers li se jitqasmu diversi rġiel se jkunu tifittxu s-servizzi ta' prostituti. Dan is-suġġett mhux l-ewwel darba li ddaħħal lil Leoni Ganado fi sqaq. L-artikolista tal-Partit Nazzjonalista iffaċċja libel kontrih minn dak iż-żmien id-deputata Laburista Rosien Kutajjar wara li qajjara aħba. Sallum il-ġurnata permezz tal-avukat tiegħu Andrew Borg Cardona, Godfrey Leoni Ganado għadu jipprova jiddefendi dan l-aġir fl-awli tal-qorti. Madankollu minkejja li wara l-keyboard tal-kompjuter ikun minn ta' quddiem li attakk esponenti laburisti fuq il-pedana tax-xhieda ħassu skomdu jirrepeti dak li kiteb. Intant fuq il-profil tiegħu wara li kiteb biex tinġabar il-lista u aftaħar li dejjem ibbojkottja dak kollu li huwa marbut mal-Partit Laburista u huwa se jibqa' jagħmel dan b'sens ta' kburija għal ħajtu kollha. Ganado intuża ħafna mill-fazzjoni ta' Busuttil fil-Partit Nazzjonalista biex iwassal il-messaġġi kontra l-Partit Laburista. Huwa kien kiteb ukoll jixtieq jara li n-nies jittalbu u jorqdu fit-toroq sabiex jerġa' jitlaq il-Partit Nazzjonalista fil-Gvern. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.